ċaġa li isemmu l-kollegi tiegħi u hija kważi realtà, x'kważi insomma hija realtà li diffiċli ħafna biex tieħu leave. Eżempju jiena fl-aħħar 2022 tlift 100 siegħa leave għax inti s-sattella biss nofshom kien jonqosni 200 siegħa u tlift nofshom tlift 100 siegħa leave u mbagħad il-100 siegħa l-oħra tellagħhom. Għaliex huwa diffiċli tieħu leave. Tellagħhom ġifieri jgħaddu għas-sena ta' wara. Jgħaddu għas-sena ta' wara. Diffiċli għax titissib cover, ġifieri tkun hemm xi ħadd li qed jagħmel xogħolok plus jagħmel ix-xogħol tiegħu u mhux kull department fejn tkun huwa sort of accepting u ready to adjust to your needs in terms of leave. Issa leave huwa dritt ta' kulħadd, ta' kull ħaddiem, imma sfortunatament. U anke eżempju sick leave jekk jiena ma niflaħx irid nara minn ħajjagħmel xogħol, jiġifieri jekk jiena qomt ma niflaħx ma nistax noħroġ mis-sodda, irid noqgħod insaqsi l-sħabi tista' tikkaverjan illum tista' għax xaħat trid jagħmel xogħli. Jiġifieri trid tagħmilha tal-HR ukoll. Ejwa. M'hemmx dipartiment tal-HR l-isptar? Mela. Allura fejn ma jaħdux siba huma dil-affari? Good question, ma nafx. Ma perswas li saqsejtom. Nisma' di għandna jgħand id-deni. Qed naqra nofs il-kliwi jew. Importa. Imma il-risposta tkun li huwa it's your duty to find your own cover. Hija legali speċa dik ir-risposta. M'għandix idea. Ikkaw xatt mill-Labor Office jarrafna. Mela, tlaqna?